Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb stqar fuq NetLive li l-Kamra taqbel ma' ħatriet bis-sistema ta' żewġ terzi. Illi jekk l-affarijiet nagħmluhom sew, mhux biss jirnexxina naqblu biġi terzi u forsi anki iktar, imma l-iktar ħaġa importanti qabel ma naslu għal dik li nattiraw in-nies tajbin. Il-kwistjoni ta' żewġ terzi tul l-aħħar xahar kienet tkun diskussa bosta drabi wara tluq ta' Lawrence Cutajar bħala Kummissarju tal-Pulizija. Madankollu l-Prim Ministru Robert Abela irrid li jkun hemm mudell differenti li ma jinvolvix iż-żewġ terzi tal-Parlament. Dan il-mudell ta' Abela infatti ġab kritika qawwija minn numru ta' esperti. Fost l-akbar kritiċi tal-mudell tal-Gvern Laburista kien hemm l-imħallef irtirat Giovanni Bonello u l-professur tal-Università ta' Malta Kevin Akulina. L-akbar kritika tibqa' l-fatt li l-Prim Ministru essenzjalment se jżomm kontroll fl-għażla tal-Kummissarju, mentri l-mudell imressaq mill-Oppożizzjoni ifisser li l-isem tal-Kummissarju jitressaq quddiem il-Parlament tal-approvazzjoni tal-maġġoranza tad-deputati bis-sistema ovvjament taż-żewġ terzi. Il-mudell ta' żewġ terzi diġà ħadem f'okkażjonijiet oħra fosthom fil-ħatra tal-Ombudsman, tal-Awditur Ġenerali u tal-Kummissarju għall-Standards. Dwar dan anki d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fl-aħħar ġimgħat tkellem apertament favur l-għażla ta' Kummissarju tal-Pulizija biż-żewġ terzi tal-vot tal-Parlament.